Nilqakom għal programm ieħor Politico. Illum ġewwa l-istudju miegħi għandi lil Dr. Louise Pulis, kandidata għall-MP election ta' sena d-dieħla. Nirringrazzjak ħafna tal-li lqajt l-istedina tagħna. Tgħidilna xi ħaġa fuqek. Jiena Louise, li żar waħda minn 5 ulied, miż-żewġa u għandi ġiex tfal. Trabbejt u għad inqod ħażabbar u jien avukat. Għandi wkoll masters fid-drittijiet tal-bniedem u l-proċess demokratiku. Minn dejjem kont esposta għal persuni b'diżabilità u persuni vulnerabbli. U napprezza ħafna li ommi u missieri dejjem nislu fija is-sens ta' dover ċiviku u li dejjem għandi ngħin dawn in-nies. Ix-xogħol tagħna ilaħħaq ħafna ma' inġustizzji soċjali u inġustizzji fuq tul ta' żmien kważi tispiċċa tgħixhom mal-klijent u allura ma tistax aqqas tibqa' indifferenti. Dan bil-fors imbagħad allura jiġi sens ta' dover. Kienet jiena minn dejjem kienet toġobni l-politika, ovvjament mhux bħala tifla, għax bħala tifla tant għaddejna minn affarijiet koroħ, Speċjalment. Jiġifieri pereżempju f'dal-perjodu kellna l-anniversarju ta' 37 sena minn tal-Barrani, il-qtil ta' Raymond Caruana, dik il-vjolenza kera ġifieri jiena kont tifla dak Li tkun ta' ovvjament tħallem. Però li tara pereżempju membri tal-familja ġejjin mill-meetings kollha mimlin gas ta' dmuħ. L-arus toħtif tal-Barrani pereżempju kienu sparaw fid-direzzjoni tiegħu ta' missieru u kienu laqtu żbrix f'rasu. Kien spiċċa l-isptar, min tifla li daw jibqgħu tant imprinti ġo fik li mbagħad meta bdejt nikber ħlift li jisma' jiena fix-xogħol tiegħi, fil-relazzjonijiet tiegħi, fil-ħbiberijiet tiegħi, politika ma ndaħħalx. Il għaliex politika tossika bħal din hija valenuża, tant tagħmel ħsara. Lekk, u ġilu ħbiberija ġenwina tispiċċa ħabba argumenti għaxej, ġieli. Mela, inti ovvjament x'ġalek però issa li tipprova toħroġ fis-sens kandidata mal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Ewropa. X'immotivak qisu li trid tagħti issa s-sem tiegħek lil Malta fl-aħħar mill-aħħar, ovvjament jekk tkun eletta ħad tkun ta' servizz għall-poplu Malti u għawġi kollu. Mela, jiena dejjem tinteressani u nsegwija kemm lokalment u anke internazzjonalment. U jiġifieri dejjem oġbitni, però dejjem żammejt il-bot. F'dawn l-aħħar kważi 11-il sena però. Tant kellna id-demokrazija taħt attakk, saltna ta' dritt taħt attakk. Għandek l-istituzzjonijiet maħtufin, awtoritajiet imdajfa mnawra li forsi forsi l-isfond legali tiegħi iġeni nifhem iktar kemm serja L-affari mill forsi n-nies. Di xibka ta' korruzzjoni li l-pajjiż qatt mara bħala. Dejjem kont voċifera u dejjem qed kontra ġifieri għax il-raġuni ma tridx forza u jekk kienu vit ma tistax tgħidlu skorfina u jekk kienu skorfina ma tistax tgħidlu vit. Però minħabba ċirkostanzi familjari dak iż-żmien ma stajtx ninvolvi ruħi politikament. Issa wasanna f'sitwazzjoni fejn konna qed niddiskutu jiena u r-raġel, isma' x'ħa nagħmlu aħna? Ħanibqgħu rassenjati għal da' diżastru? Ħanitilqu mill-pajjiż? Jew ħanibqgħu nagħmlu xi ħaġa? Tentattiv u vera inviting li jisma' taqbad titlaq tħalli problemi warajk. ħafna nies. Bħalma qed jagħmlu ħafna u ħafna żgħażagħ. Ġad jitilqu l-aħjar nies. Però għaliex għandna nitilqu aħna, għaliex jien għandi nħalli l-familja, ir-raġel għandu jħalli l-familja, it-tfal jgħixu mingħajr it-tzijiet u n-nanniet. Biex fuq kollox min hu korrott u min suppost għandu jwarrab jibqgħu. Mbagħad allura iddeċidejna li jisma' jekk ħanibqgħu hawn ħanagħti l-kontribut tiegħi.
il-għaliex lokalment ma nistawx niġġilduha lokalment biss il-biċċa tax-xogħol li trid tiġġieled minn iktar minn front wieħed iva. Semmejt li ovvjament għandek għal qalbek is-settur tad-diżabilità. Xiftit jew issa naħseb progress sar, daw l-aħħar 20-30 sena fis-sens jien niftakar kienu jkunu kollha warba kważi tista' tgħid in-nies b'diżabilità llum qed joħorġu jaħdmu. Jekk inti tkun eletta, u ovvjament hawn ħafna ġenituri li għandhom it-tfal b'diżabilità, biex taħseb li tista' tgħin iktar speċi forsi fondi tal-EU xi drittijiet li forsi Malta m'għandniex. Qatt. Mela, progress beda jsir fil-bidu tad-disajnijiet. Bdejna firmajna ukoll konvenzjonijiet għandna firmajna l-Convention on the Rights of Children with Disability, il-Convention on People with Disability, liġijiet lokali għandna wkoll, adottajna wkoll 20 prinċipju soċjali tat-tielet pilar ta' drittijiet soċjali tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri fuq il-karta għamilna progress kbir. X'inhu jiġri on the ground? Għanna l-awtoritajiet, għanna anka ċentri, per eżempju il-CDAU. Però kemm qed naraw tisħiħ ta' daw is-servizzi għaliex diżastru. Mela per eżempju jekk inti għandek tifel għandu diżabilità jrid imur OT jew physio jew speech. Daw appuntament every 8 weeks. Kif tista' tifel jagħmel progress? Appuntament kull 8 ġimgħat. Allura x'inhu jiġri? Il-ġenituri bil-fors iridu jrikorru għal privat. U rajna li minnu senjur jista' forsi jaffordja u minnu. U minn ma jistax it-tfal tiegħu kundannati. Ġifieri di ta' servizzi. L-istess mbagħad għandna l-statementing mela inti trid bil-fors biex jiġi statemented tifel b'diżabilità li għandu bżonn LSI. Kollu bżonn psychological report. Tant huma overwhelmed, tant għandhom backlog, is-CDAU, li inti biex ikollok rapport, inti t-tifel mhux ħaddaħlu l-iskola mingħajr LSI. Mela xi jkollok tagħmel tmur privat. U dejjem il-ġenituri flok ngħinuhom inżidulhom piżijiet finanzjarji. U qatt joħloq ukoll problemi psikoloġiċi il-ġenituri stress mhux ilaħqu mal-ħajja. Mhux hekk. Ġifieri flok inti tipprova tgħinu qed toħloqlu iktar piżijiet. Il-persuna. Fil-fatt, ftit ilu kont qed nitkellem ma' kollega x'jiena t-tifel tiegħi għandu autism ukoll. U kont qed nitkellem ma' kollega kelli ħuħ disabilità u qalli a family with a disabled child is a disabled family. Għandu raġun, ma m'għandux ikun hekk. Għaliex inti għandek tgħin, mind you, di l-għajnuna supposti nata bidritt, għaliex hawnhekk għandna di l-idea li biex titlob id-drittijiet għal dawn in-nies, titmur titkarrab isek xi pjaċir minn xi ministru jew qed jagħmellek xi karità. Qabel għall-telefon u llum il-ġurnata ġejna Li la karità. U laqqas favuri, dawn huma drittijiet, dawn huma obbligi tal-gvern li jipprovdihom. Jekk kienu huma servizzi terapeutiċi, jekk kienu huma għajnuniet biex min għandu problemi ta' mobilità jgħin linu l-nifsu. Daw, drittijiet. Il-gvern marbut b'kemm strumenti internazzjonali u anka bil-liġi lokali. Ġifieri li tmur tittallab jiena ma naċċetta qatt. Għax dawk huma drittijiet. Jien anka di li jħobbu jagħmlu ċirku bihom biex imissu l-lub tan-nies. Inti lin-nies u tant miljuni fiċċuċati. Lin-nies għallimhom miċ-ċokon. Daħħal fil-PSD li jisma' daw in-nies m'għandhom xejn inqas minnek. Daw in-nies għandhom dinjità daqsek. Di lotterija. Jiena dejjem inqabbel id-diżabilità isma' għandek pjanu jagħmel il-melodiji. Issa kull melodija toħroġ differenti. Imma l-istess pjanu, l-istess noti. Jiġifieri bħala drittijiet, bħala dinjità, ħadd m'għandu inqas minn xejn. U wara kollox, inti tista' vera titwiled b'diżabilità, però tista'
takkwistaw matul il-ħajja. Żgur, Għandek jew timprovja, inċident, jew mart, jew inkella bleta. mhux hekk. Jiġifieri għalhekk dejjem tittaħseb. Issa, da parti tal-Ewropa sar ħafna u ħafna progress. Jiġifieri fejn tidħol problemi ta' mobilità, fejn jidħlu diżabilitajiet sensorjali, sar ħafna progress għaliex l-Unjoni Ewropea tirrikonoxxi illi l-Unjoni hija poplu li qed jixjieħ. Tant naqas ir-rata ta' twelid li l-Ewropa qed tixjieħ u da tirrikonoxxih l-Unjoni Ewropea. Allura żiedet iktar drittijiet u liġijiet favur persuni b'diżabilità u persuni b'diżabilitajiet sensorjali. Tipo niqsim mid-dawl, niqsim mis-smieħ u dawn l-affarijiet. Però mbagħad għandna lakuna fejn jidħlu id-diżabilitajiet li ma jidhrux. Pereżempju, psikoloġiċi, intellettwali u mentali. F'dawk għandna lakuna kbira u dawn huma l-iktar nies li huma diskriminati. Għaliex għan-nies li inti tidher normali, ma tidherx li għandek xejn ħażin, imma mbagħad għandek problema b'kif iġib ruħek. Hija problema biex jaċċettawha. Ġifieri f'dik u jiena fuq hekk irrid naħdem. L-Unjoni Ewropea qed tirrikonoxxi wkoll il-problemi ta' saħħa mentali għaliex qegħdin jiżdiedu. Però hemm ħafna u ħafna xogħol xi jrid isir fl-Ewropa wkoll. Hemm ħafna liġijiet xi jridu jsiru biex nirrikonoxxu id-drittijiet tagħhom li jinkludu servizzi u terapija. U semmejt punt li semmejt issa, għax donnu, taħseb li kien hawn falliment ukoll tista' tgħid fl-edukazzjoni għax ċertu affarijiet meta konna tfal aħna. Issa bejn li tagħllem mid-dar u anke ġol iskola konna nitalmu il-kelma rispett. Iva. Fis-sens jiena għalkemm kulħadd ikonna qarqax meta tkun għadek żgħir, imma konna nitilgħu f'tal-linja jien għadni niftakar malli titla' mara kienu xi ħadd anzjana ħadd żgur, hekk xi ħadd ikun disabled tqum iktar. U fodri kważi anke bniedem li jkun kiesaħ ukoll kien jagħmilha. Iva. Illum il-ġurnata qed nesperjenza u fodri daw mhux qed ngħidhom jiena rapporti li qed isiru li jaraw nisa pregnant u ħadd ma jindenja ruħu jqum. Fodri aħseb u wara kif qed inti fid-diżabilità li ma tidhirx kemm iktar prattikament mhux ħajatu każ in-nies. Ma taħsibx li l-edukazzjoni tkun L-edukazzjoni iva trid ma tkunx iggirjata għal ċertifikati biss. Inti suppost l-edukazzjoni tkun all-rounder li inti issawwar fik prinċipji sodi u valuri sodi. Mhux hekk. U sens ta' rispett u sens ta' konsiderazzjoni lejn ħaddieħor, sens ta' dover ċiviku. Li isma' ma jistax ikun li inti taħseb b'mod egoistiku li orrajt jiena u ħaddieħor imur jixxejjer, le inti trid taħseb ukoll għal ħaddieħor u speċjalment min ikun iktar vulnerabbli minnek. Għax la qegħdin ġo soċjetà suppost hekk għandu jkun. Hekk għandu jkun. Mela, ovvjament jinteressak ukoll inti l-ambjent u naħseb kulħadd jaqbel li l-ambjent f'Malta sar diżastru totali, kważi tista' tgħid. Niddubu ta' kemm nistgħu nerġgħu l-alloġġ naqra lura jien, imma nippruvaw dejjem. Kif ovvjament taf li hu qed taħdem biex naqqas l-emissjonijiet mill-arja. Aħna għandna kif ħadna t-titlu ovvjament tal-iktar pajjiż fl-Ewropa li għandna emissions. Jien ngħid hija xi ħaġa ovvja dak il-gvern qed iġib 40,000 ruħ fis-sena daw ovvjament ħajużaw trasport. Ħajkollhom il-garbage, voldri hija ħaġa naturali, imma ovvjament donnu dik it-triq irid jibqa' jadotta. Issa li hu hemm l-aġenda to fit 455 li tgħid li sa 2030 voldri qed nitkellmu 7 snin oħra rridu nippruvaw innaqsu l-emissions b'55% u sa 2050 niġu carbon neutral. Taħseb li da però huwa wisq ambizzjuż fis-sens li jista' jtellef imbagħad ċertu xogħlijiet jew għandna naraw nippruvaw l-aħjar li nistgħu mbagħad ħalli. Malta għandna problema serja. Għaliex dejjem kif konna ngħidu meta konna tfal parolesi u fatti no. Jiġifieri ħafna kliem sabiħ, ħafna kliem fieraħ, meta niġu biex nimplementaw ma nagħmlu xejn. Fl-Ewropa sar ħafna xogħol u mixin ħafna biex inaqsu li naħseb li
realistikament iva naqsu u jista' jkun li forsi jaqgħu xi ftit snin lura mit-target però hemm pajjiżi li ngħidlek illi diġà qegħdin hemm. Jiena pereżempju mort il-Finlandja tbellaħt. Din hija all right parti għax in-Northern Europe Iktar huma dejjem ħafna avvanzati. iktar avvanzati u ħafna Il-verità, iktar xejn. konxji tal-ambjent, però dawka ngħid jiena milli rajt li probabbilment qegħdin diġà hemm. U għam id-disciplina wkoll. Li xi Iva. ħaġa li hawnhekk ovvjament. Malta għandna problema. Il-problema mhux biss il-popolazzjoni, x'qed nagħmlu lill-ambjent. Il-ħsara li qed isir irreversibbli u irrimedjabbli. Inti. Is-siġar. Ejja nibdew mis-siġra x'jiena ma nafx min huma daw l-esperti li jużaw. Daw affarijiet bażiċi. Is-siġra hija l-qalba tal-ekosistema. Minna jibda kollox. Il-weraq, alright, il-pjanti s-siġar huma l-unika producers fl-ekosistema. Xiġifieri. L-unika organizmu ħaj li jipproduċi l-ikel, mhux jikun smaħ. Mhux hekk il-bqija kollha, l-annimali kollha. L-oħrajn mbagħad kollha jikkun smaw wieħed jekk mhux ħaxix u mbagħad wieħed il-ieħor. Is-siġra hija l-unika il-ħaxixa hija l-unika organizmu ħaj li tipproduċi l-ikel tagħha u tinsab fil-qofol tal-ekosistema. Apparti minn dawk, mela tassorbi carbon dioxide, tassorbi carbon monoxide, tassorbi lista sħiħa ta' gassijiet valenużi. Ittina l-ossiġenu. Ġifieri di l-pulmuni tagħna. Fil-fatt nafu li hawn ħafna nies bi problemi ta' respirazzjoni hawn Malta llum. Tassorbi ħafna ilma, jiġifieri tnaqqaslek anke mill-arar. Ittik id-dell, tipprovdi dar għall-annimali żgħar u tgħin biex tiġi riġenerata x-xita. Jiġifieri minn siġra benefiċċji biss għandek xtieħu. It-tqaċċit u l-massakrar tas-siġar. Llum kien jisu bil-vendikazzjoni kważi kultant qed jagħmlu. Mela jekk inti trid tnaqqas l-emissions. Ħallihom is-siġar jagħmlu xogħolhom għax dik qed tnaqqaslek l-emissions. Qed tassorbihom u magħhom żid iktar. Jekk inti għandna is-sjuf dejjem jiqlielu bit-tibdil tal-klima. Ħallihom is-siġar ħajkbru ħajprovdu d-dell ħajnaqsulek it-temperatura. Hemm studji xjentifiċi li jgħidu li fejn hemm ħafna siġar tonqos il-kriminalità. Tgħidlu jista' jkun soġġettiv, jiena nġiblek eżempju żgħir. Malli tisħon l-arja, kulħadd jibda jaqbiżlu l-grillu. Ekku. Ikun hawn ħafna iktar road rage sempliċi. Jiġifieri jekk inti għandek id-del tas-siġar flok qiegħed tikwi ġo karozza ġo traffic jam. 50 grad, għax daqshekk titla'. Mhux bil-fors ħataqbiżlek. Mentri jekk inti pereżempju ta' Valley Road li ħajqaxruhom qalu ħajixxejpjawhom qed jagħmlu kenopi u qed ituk id-del. Mela qiegħed ħafna iktar tranquill fil-karozza mhux ovvja li ħatonqoslok ir-road rage. Imma affarijiet bażiċi daw. Le ekku, qisu donna Gwerra kontra s-siġar, allerġija sħiħa kontra s-siġar. Umbat jiġu jgħidulna li jagħmlu l-Green Projects. Għaliex daw farsa daw greenwashing sfaċċat, jina fil-Green Projects li qed nara, ħlif konkos minix nara. Le dik u ta' parsi jagħmlu mbagħad siġri biex ta' parsi. Imma. Ġen totali għax. Meta aħna tajna 750 miljun biex ngħinu l-ambjent. U qed nonfqu l-maġġor parti tiegħu fil-konkos. Għaliex qed jagħmlu xiex? Balla konkos. U mbagħad 4 pozz b'4 siġrit jew naqra row ħamrija b'xi żewġ pulsirit li ta' parsi nagħmlu 4 arbuxxelli, mela dak greenscaping, mela dak Greening Project. Greening Project għamel is-siġar fejn ma jidħlux karozzi, fejn in-nies jistgħu jagħmlu piknik, fejn jistgħu jagħmlu fejn jistgħu iserħu l-ment. U bħal-busket. Jew il-mizib, u l-busket, mhux hekk, le hekk nefhemajn, mhux ta' parsi. Ta' parsi. Da jisu għamlu bandli. Siġar kbar li kienu jiprofdu del, pereżempju, jien niftakar li l-pjazza tar-Raħal ġdid. Żgur, ma. Dejjem blanzjani fuq il-bankijiet, għad-del speċjalment fis-sajf jgħidu kelma. Żgur, le. Illum tikwi dik il-pjazza. Jiġifieri bla sens, li qed nagħmlu bla sens, unkella.
Mela, attakkajna l-kampanja, attakkajna l-ODZ, umbat tiġi tamilli Green Project. Ħalli li l-kampanja. U ħawwel iktar siġar fija, mux toħodili, umbat tiġi tgħidli għax għamilt le Green Project. Volderi inti taraħħa jisu fil-verda tista' sejħla naħseb ipokrisi. Għandek minn banda l-gvern li qed jgħid dal-imbire Green Project u jrid jonfoq 750 miljun, però fl-istess nifs il-ftit green areas li fadal Malta kollha tikisruhom. Anka l-ODZ illum. Anka l-ODZ. Volderi fil-verità biex jitmelħu bin-nies. Ħafna klim sabiħ, però fil-fatti u dija anka liġijiet. Kemm għandna liġijiet sbieħ? Problema mhux il-liġijiet hemm qegħdin li mhux jiġu implementati, mhux jiġu nforzati. Jekk tara l-era, pereżempju, għandha lista sħiħa ta' doveri kif għandha taġixxi u x'għandha tagħmel biex tipproteġi l-ambjent. Hemm il-Trees and Woodlands Protection Regulations li jgħidulek li siġar li kienu li jidru fl-aerial photos ta' 1967 li għandhom iktar minn 50 sena, li jinsabu f'ODZ, li jinsabu f'urban conservation areas u li jinsabu f'żoni urbani miftuħin huma protetti. U tawtorizza l-luħ tagħhom mill-pjazza tar-Raħal Ġdid u mill-pjazza tal-Mosta. Dak mhux ksur sfaċċat ta' liġi. U mit-triq ta' Witilajn kellhom fuq 70 sena Aleppo Pines u protetti għalawhom kollha. U il-Kunsil tal-Ewropa l-istess għamlunna Greening Project, il-kartellun kien fih ikbar minn coach. U naħseb jiswa daqs xi 5 siġriet. Tajjeb, u mbagħad fil-lira siġar ta' fuq 70 sena qaċtuhom. Imma taħseb Voldiri li di imma li qed issir apposta xi mbagħad ovvjament jidħlu l-kontratti naħseb ovvja jena fis-sens. Aħjar naraw fiex qed jiġu investiti u fiex jikkonsistu dal-Green Project. Le, mhux hekk għax kif qedna dak sement. Imbilli tamilli Balla Konkos u Erba Pozz. Nerġa' ngħid. Dak. Le, fil-fatt diġà fetħu qalu xi spazji miftuħa. Biex tara siġra Voldiri tagħmel Mhux hekk. spazju miftuħ ma jiena saqsin Konkos. Parti kemm qegħdin jħalluhom imutu. Id-dur u kennirja sħiħa tara minnhom daw. Il-famuż proġett tal-Ministru Farrugia ta' mal-ħitan ukoll kien ħamlinna mal-ħitan ma fadalx waħda ħajja minnhom. Tal-Raħal Ġdid, il-Green Wall, tant qataw qalbhom minnu li neħew u bajdu l-ħajt. Ġifieri. Minn iktar. Mela, policy oħra li jidher li adatta l-Gvern Laburista daw l-aħħar 10 snin, u jiena ngħid l-aħħar 3 snin iktar minn ta' qabel, li ikabbar l-ekonomija bin-nies. Li jġib dejjem in-nies minn pajjiżi tat-tielet dinja tajjeb li ngħidu. Inti taqbel ma di li biex tikbel l-ekonomija rridu nġibu 40,000 ruħ fis-sena hawnhekk. Mela, ħanibda biex nagħmel distinzjoni għaliex tajjeb in-nies ikunu jafu. Hemm distinzjoni bejn l-immigranti irregolari u daw in-nies li qed jiġu tat-tielet dinja. U l-Ewropej ukoll għax hawn minna U l-Ewropej. għax tort tal-Ewropa li qed jiġu. Mela, l-Ewropej fil-maġġor parti ippakjaw il-bagalju jitelqu qabel il-lockdown. Fi żmien il-COVID. Ekku. U ħafna minnhom ġew replaced bit-third country nationals. Issa, id-distinzjoni bejn third country nationals u l-immigranti regolari il għaliex forsi itni għandhom kulur skur u n-nies għalihom. L-immigranti regolari normalment jiġu minn mis-Sab-Sahara, mill-kontinent tal-Afrika. U jiġu mhux b'mod regolari, għalhekk ngħidulhom irregolari. Dawk qisu il-gvern ma jridhomx u jara kif jagħmel pushbacks u dawn l-affarijiet. U jgħidulhom Malta full up, però mbagħad third country nationals li jiġu b'mod regolari u bil-passaport u bil-viża u bil-permess tax-xogħol, dak mhijiex full up, ibqa' ġib, ibqa' suq, ibqa' kull maw. U qed imbagħtu konsegwenzi serji. U qed jinħolqu inġustizzji kbar kemm għalihom u kemm għalina. Mhux hekk. Il għaliex fejn jidħol kundizzjonijiet ta' xogħol, fejn jidħlu pagi. Anka tal-Maltin qed ibatu, għax hemm ħafna employers illum li jgħidulhom isma' jew toqgħod bl-istess ta' da jew da barratek.
Problemi fil-housing, problemi ta' kirjiet. Ara kemm Maltin illum la jaffordjaw jixtru laqas jikru. Situazzjoni tal-biża. Jiġifieri inġustizzji soċjali enormi u ftit li qed igawdu. Jiġifieri u qed niftaħru bit-tkabbir tal-ekonomija u qed niftaħru li għandna ħafna ġid, però l-ġid qiegħed jitqassam b'mod ġust? Jew qed jibqa' f'idej il-ftit? Jiena kien kif naraħħa jiena Voldri niftakar meta kien għatem Adrian Delija, kapu kien semmiħ tal-punt, pero attakaw minn kullum kienu, insomma, ovvjament nafu l-istess storja għallu mux vera, illum fil-verità kellu raġun fuq tan-numri. Għanna ħabta, għawnek. Li meta jkunaw kasta korruzzjoni, meta jkunaw ixju taħraq li d n-nis, lokin indirizzawa, nipolitiċizzawa. Ekku. Iġifiri kena l-inkjesta pubblika ta' Jean Paul Sofija. Mux spiċċati politiċizzata kella l-fej. Le, ekku. Diġa qed jitfawilu lil Bernard Grek, per eżempju, li qed ikun xenofobiku għax qed jitkellem fuq l-overpopulation. Meta l-overpopulation huwa stat ta' fatt tangibli li kif toħroġ inti tiftaħ il-bib ta' barra u toħroġ mid-dar, ħatifaċċja wiċċek miegħu. Hija tanka fid-dar tiegħek u tbagħt il-konsegwenzi tiegħu il-qtuħ tad-dawl, tuħ tal-ilma. Għaxdi il-servizz. Rajna l-bahar da sajf, dranaċ kullum kien s-sajf kollu. Għalix l-infrastruttur faqaw il-pajis. Bla ma ħasbu minn qabel, soltu storja bla pjan. U l-infrastruttura ma tiflaħx għal dat kabbir f'daqqa u għatti kollassa. Kollassat il-sistema ta' dawl, kollassat il-sistema tal-ilma, dranaċ, l-isptarijiet, mux il-ħu ma' domanda, l-kjuwiet gbar, inti tmur l-emerġenza u dum tistenna ma' nafx kem, sijat sħaħ, apparti li jek ikollok tkun rikoverat l-isptar, memx spazju, għandek pazjenti edin dak li kien il-kentin, fil-basement minn artiqa u minnajr toilets, u bil-portable toilets edin isfel. Ġifiri, u di problema xinti meta tażel il-kwantità fuq il-kwalità, l-istandards ħajonqsu. Il-kwalità f'kollox ħatonqos bil-fors. Le, mux jekk, u kifet, inti għetibatu il-Maltin għax jien ovvjament nintaqa ma' ħafna nis, jgħidu li overtime għataħħuna, jew inkella bis-sijasija, minn irid jaħdem. Daw, memx ħdutu festival diri kollox, u l-gvern donnu, mux donnu, għajn taħala. L-importanti li fl-axħar mill-axħar jgħid li kibillu il-GDP. Problema serja, qed naraw realtajiet ġodda li qatt ma rajna bħalhom. Nies bla saqa fuq rashom. Mhux qed ngħid tal-barranin biss, anka Maltin. Għalunna l-galzetti dil-ġimgħa li anka tfal 40 tfal bla saqa fuq rashom. Mhux ċajta dita. Tfal barra, jorqdu barra, m'għandhomx saqa fuq rashom. Nies fil-faqar. Nis friskju ta' faqar, ara soup kitchens mux ilaħqu, ara l-food banks mux ilaħqu. Ġifiri, realtajiet ġodda, l-inġustizja soċjali iktar tikber, iktar ma niftaħru kemm għandna ġid, iktar qed naraw inġustizja soċjali u dbatija, u iktar hemm nies li mhux ilaħqu mal-ħajja. Il-Caritas qaltilna isma' ħarġet faxxa soċjali ġdida l-stretched class. Għaliex ma tibbenefikax għal benefiċċji soċjali minħabba tħul, pero mux qed laħħaq mal-ħajja. Iġifieri araf li ma stat bil-ftaħir kollu li qed nagħmlu qegħdin ta'. Fil-fatt hemm li qed issemmi inti għax ġiet niġu moħħi issa, il-KPMG għamlu rapport daw, speċi daw ovvjament kumpanija serja, li mhix ċajta ta' 95% tal-poplu Malti ma jaffordjax jixxi appartament waħdu, bniedem waħdu. Meta da bid-difetti kollha li setaw kellhom il-mexxejja ta' qabel. Kulħadd kien jaffordja jixxi post għalih kważi waħdu. Anka min jixbor iż-żibel kien li dak iż-żmien kienu Maltin. Kienu jaffordja u ma tnejdu 95%. Apparti li dak iż-żmien il-loan ma kienx tiġi mqasma fuq sakemm inti toħroġ għall-pensjoni. Kienet tkun fuq terminu ħafna iqsar. Żgur 25 sena normalment kienet tkun l-iktar. Le, Voldri, s-sitwazzjoni fil-fema tiegħi allarmanti ħafna. U għalhekk ħafna żgħażagħ qegħdin jażlu li jitilqu. Il għaliex ma tiffordjax tikri. Ma tiffordjax tixtri. Opportunitajiet ta' xogħol m'għandekx. U da qed joħloq brain drain qawwi
fis-soċjetà li ħanħossuh. 10, Inaw, 15. eżatt, għax dawn huma l-mexxejja tada, il-managers tada, CEOs tada, u kollha qegħdin jitilqu Inti l-barra. meta tara da kollu, għax fil-verità semmi tajjeb insemmu ħajġri għax ħafna mill-problemi li għax ovvjament il-gvern ma pjanax fit-tul. Meta tara għandek iż-żgħażagħ qed jitilqu mill-pajjiż. Il-popolazzjoni anzjana f'Oldri iktar ħajmutulek nies, tfal ma ħanix nagħmlu. It-tfal li qed jitwieldu ġewwa Malta ġieli qed ikunu maġġoranza ta' barranin u mhux Maltin. Fil-verità fi żmien 15-il sena, x'ħajfdal mill-poplu Malti? Jekk ħanibqgħu sejrin hekk mingħajr ma nittakiljaw il-problema. U għalhekk Kif inhi? kulħadd qed iħoss il-ħtieġa li dal-pajjiż jibdel id-direzzjoni li qabad. Mhux qed ngħidu jiena biss, Louise. Għalitu Chamber of SMEs. Qed jgħidulu ħafna il għaliex din mhijiex direzzjoni sostenibbli. Taħseb biss mill-lum għal-għada u ma taħsibx fil-futur il-bot. Mhijiex sistema sostenibbli. Issa għandek ukoll hemm għal-qalbek id-demokrazija minn sejr gradwata wkoll. Għandi master seħe fil-proċess demokratiku u drittijiet tal-bniedem. Issa, temmen li eżempju ħanibdew minn Malta. Li d-demokrazija fil-verità sejra lura eżempju ċar neħdu xandir nazzjonali. Debates madu jkun hemm xejn li tista' tgħidilhom bilanċati, kważi kull min jikkritika l-gvern warbuh. Enemy of the state. Ma da ma jinkwidakx imma daw fil-verità affarijiet li aħna jien nafsa ftit ilu ma konniex naħsbu li ħajerġgħu jiġru. Mela. Ħanajdlek jiena ninkwita bil-kbir. U nerġa' ngħidlek l-isfond legali iktar jinkwetak għaliex aħna nagħmlu ħafna snin nistudjaw fuq demokrazija u fuq saltna ta' dritt. Mela inti f'demokrazija sewwa għandek l-organi tal-istat. Għandek il-leġislattiv, l-esekuttiv u l-ġudikatura. Illum, il-ġurnalizmu ħieles investigattiv jiġi konsidrat bħala raba pilar għaliex ukoll iżomm il-gvern accountable għall-aġir tiegħu u għandu d-dover li jikxef il-korruzzjoni jekk jara li qed issir korruzzjoni. Issa, x'inhu jiġri? Naraw il-leġislattiv, pereżempju, jagħmel liġijiet kemm trid. Jiswew il-karti li miktubin fuqhom? Jekk m'hemmx implementazzjoni, jekk ma tihomx snien, jew jekk inkella tagħmel l-awtoritajiet u l-awtoritajiet ma jimplementawhomx, ma jiswewx li ħaq il-karta li jinkitbu. Apparti wkoll, pereżempju, issa għalqet l-inkjesta ta' Jean Paul Sofija u l-provi. Mill-provi ħareġ illi il-liġijiet għal-regolamentazzjoni tal-kostruzzjoni kienu lesti. Ħallewhom on hold biex ma jurtawx li l-kontratturi għax kienet ġejja l-elezzjoni. Iġifieri daw ġew jaqgħu mill-interess taċ-ċittadin, mill-protezzjoni taċ-ċittadin. Biex jaġevolaw lill-kontratturi. U baqa' jkollna telfin ta' ħajja, baqa' jkollna ferimenti u kellna wkoll it-telf ta' ħajja ta' Jean Paul Sofija. Iġifieri jekk mhux dak falliment qawwi tal-leġislatur, mela dak diġà wieħed. U mbagħad għandna l-esekuttiv. Mela fl-esekuttiv għandna l-Avukat Ġenerali, l-Avukat tal-Istat u l-Pulizija, apparti l-awtoritajiet l-oħra. Ma dawka prinċiparjament. Għandek li sar mill-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali skandalus. M'hemmx kelm oħra. Meta għandek pereżempju l-inkjesta maġisterjali fuq il-Pilatus Bank. Tiġi konkluża, il-maġistrat jordna li għandhom jittieħdu passi kontra 7 persuni. X'tagħmel liġi? B'kollużjoni ma' uffiċjali għoli tal-Pulizija toħroġ nolle prosekwi favur 2 minn dawn is-7. Jiġifieri daw ma tistax tipproċedi kontrihom kriminalment. Imma fis-sens orajt nafu x'inhi r-raġuni, ma kif jiġru l-affarijiet. U qed inġu l-Ewropa suppost. Għaliex id-demokrazija qed tfalli u l-istituzzjonijiet mhumiex iwettqu d-doveri tagħhom. Issa din jekk jogħġbok flimkien mal-Avukat tal-Istat. Fid-doveri tagħhom daw tinsix li l-uffiċini tal-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Istat huma stabbiliti bil-Kostituzzjoni li hija l-ogħla liġi tal-pajjiż. U tgħidlek li fil-qaddi tad-doveri tagħhom
ma jieħdu l-ebda istruzzjoni jew ordni minn tebda persuna jew awtorità. U suppost fil-qadi tad-doveri tagħhom ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. U fil-fatt huma protetti biż-żewġ terzi fil-Parlament, preċiżament biex fil-qadi tad-doveri ma jħarsu lejn wiċċ ħadd, daw biex neħħihom ma tistax tgħid isma' di dejqitni għax qed tagħmel xogħla ħanwarraba. Le, titmur Parlament u titiġib żewġ terzi. Minflok tara kif taġevolhom, tara kif taħbilhom. L-istess l-avukat tal-Istat. Per eżempju, wara s-sentenza tal-Vitals, il-kap tal-oppożizzjoni mar għand il-kummissarju u biex jistaqsih jieħu passi kontra l-awturi tal-ikbar serqa fl-istorja ta' Malta. Ġek. U l-kummissarju għallu li mhux ħajressa għaliex qed jistenna l-inkjesta maġisterjali u l-oppożizzjoni għamlet protest ġudizzjarju kontra l-pulizija, kontra l-kummissarju, kontra l-avukat tal-Istat, l-avukat ġenerali. Taf xi rispondew daw? L-avukat ġenerali u l-kummissarju dawka kontro protest wieħed risposta waħda. Għallu isma, di kienet kawża ċivili. Mela ħana bħal Pilatu ħanaħslu jdejna. Mentri daw jafu li kull azzjoni iġġib responsabilta kriminali u ċivili, iġifiri imbilli kienem sentenza tal-qorti tal-appell, daw settaw, fiċċew għal responsabilta kriminali. L-avukat tal-Istat minnaħa l-oħra, għalidna jien ma nista' nagħmel xejn iktar. Ħadd struzzjonijiet minant il-gvern u ftaħt l-arbitraġġ internazzjonali. Qed jammetti da li ħadd struzzjonijiet minant il-gvern. Meta l-liġi tobbligah li ma jista' jieħu ebda struzzjoni jew ordni minant ebda awtorità jew persuna fil-qadi tad-doveri tiegħu. Biex tara fiex qegħdin. Kenna ma nafx kemm il-kummissarju kenna xlift il-fil. Għanna xi setta wara xulxin kulħadd. Michael Kassar biss ipprova jagħmel xi ħaġa fuq il-Panama Papers, fetaħ il-file Project Green u kellu jwarab. Le, Volderi, enti taqbel ma' sentimenti su tan-nies li donnu fil-verità l-lum il-kummissarju tal-Pulizija fl-aħħar mill-aħħar taqa' taħtu di. Jekk individwu li muħadd jagħmel xi ħaġa fil-verità jkunu effiċjenti għax jien dak li jonħob ngħid li hu Volderi l-lum sar isir hold up jew attentat ta' qtil. Xi mod ieħor saru jaqbduhom vera. Iva, malajr. Fi żmien malajr. U jresquhom. U jresquhom, però fejn jidħlu l-politiċi donnu daw jistgħu jagħmlu li jridu. Kulħadd jala għajneh u id-neħal u Iva. Volderi naħseb. U għalhekk l-istituzzjonijiet u għalhekk id-demokrazija qiegħda taħt attakk. Ila lix l-istituzzjonijiet mhumiex jagħmlu d-doveri tagħhom. U qed jażlu l-min resqu fil-fela. Issa, mela jiena semmejtlek tnejn mill-organin jiġu għall-ġudikatura. Il-ġudikatura bit-tajjeb u l-ħażin. Tipprova. U kenna sentenzi. Kenna konklużjonijiet ta' inkjesti. X'jiġri imma? L-ewwel nett mhux tingħata riżorsi biex tagħmel xogħla. Fil-fatt, kenna l-Prim Imħallef u kenna l-Assoċjazzjoni tal-Ġudikanti li qed jgħidulna isma' wasalna qrib kollass. Araw x'ħad tagħmlu. M'għandniex riżorsi biex naħdmu. Dew kol mal-overpopulation. Għax iktar nies ovvjament ħajkollhom iktar. Parti minna, iva, però mhux biss. U ġifieri wara mhux tingħata riżorsi, tu tiġi attakkata b'aggressività regolarment li din ma tista' ssir qatt f'demokrazija. Di pereżempju, meta kien hemm is-sentenza tal-Vitals, baqgħu sejrin dritt il-Parlament. X'għamel il-Prim Ministru? Attakk sfaċċat fuq il-ġudikatura u jgħajjar lill-ġudikatura li hija nazzjonalista u li meta l-oppożizzjoni tmur il-qorti tkun qed tilabħom li mhu vera xejn. Imma għax imbagħad isibu lil min jagħmel xogħlu jattakkawh. Issa l-organi tal-Istat qegħdin hemm bħala check and balance. Ma jistgħux la jattakkaw il xulxin, laqqas jintimidaw lil xulxin, laqqas inawru lil xulxin. Imbagħad għandna l-ġurnaliżmu. Straġiju. Mela ilħaqna l-apiċi tal-attakki bil-qtil ta' Defni. Li ħoloq chill effect
U għaliex kienet baqa ġurnalisti li xi kultant jiċċaqalqu, issa ġi l-sponsorship tal-gvern. U kulħadd jibża x'jgħidlek għax jew jibbojkottjawni jew waqqaf li s-sussidju. Jew reklami. Min jipprova x'inhu jiġrilu bħal di Shift News. Għandha 40 kawża kontrija mill-gvern. Ila li xkull darba li titlob informazzjoni li suppost f'pajjiż demokratiku Jipprovdihom. tkun disponibbli f'ġieħi trasparenza u l-kontabilità, ma jaddihomx. Imorru għand il-Kummissarju tad-Dejta, Kummissarju tad-Dejta jordnalu biex jaddihom, jibqa' ma jaddihomx jappella l-qorti mid-deċiżjoni tad-Dejta. Gvern ma jinteressax. La ħajħallas l-avukati. Mhux hekk. Jiġi jaqgħu jqum mir-riżorsi li qed jaħli u mill-ħin li qed jaħli tal-qorti. Jiġi jaqgħu jqum. Mentri newsroom li qed tipprova tgħaddi mingħajr sponsorship tal-gvern bi għandek il-pis finanzjarju, għandek il-ħela ta' ħin, l-iskariċ. Għaliex biex jipprova jaqtalhom qalbhom. Da attakk ieħor li suppost ma jsirux f'demokrazija. U mbagħad għandek is-saltna ta' dritt għaliex waħda ma timxix mingħajr l-oħra. Sa fis-saltna ta' dritt inti, jekk pajjiż ħaddan is-saltna ta' dritt, kulħadd irid ikun ugwali quddiem il-liġi, ħadd ma jista' jkun il fuq mill-liġi, u għandek il-protezzjoni ta' drittijiet tal-bniedem u tal-minoranzi. Mela, għandna gvern li jaħseb li hu l fuq mill-liġi u ma jridx ikun sottomess għal-liġi. Laqqas irid ikun sottomess għal kwalunkwe konsegwenza ta' emilu. Ma tarax. Ġifieri għandna problema serja iva. U forsi n-nies ma jindunawx mill-ewwel, ħafna ma jindunawx mal-ewwel, inkluż kollegi tiegħi ġieli nkunu qed nitkellmu, dis-sena għamilna pasta granġ. Għaliex? Il-libertà tal-espressjoni u tal-assoċjazzjoni ġiet attakkata 3 darbiet dis-sena. 3 darbiet. Għandna dak iż-żagħżugħ li mar jipprotesta weħel bener biex jitlob ġustizzja għal Ġan Paul Sofija. Mhux hekk. Ġie arrestat. Għandna Robert Aquilina mar jipprotesta il-PBS mhijiex imparzjali u indipendenti batu għalih il-pulizija. Kenna l-graffiti li qed jagħmlu protesta paċifika kontra l-luħ tas-siġar li ġew manhandled b'dak il-mod u li Andre Kallus ġie arrestat. Jiġifieri dak huwa pass enormi lura. U fuq il-libertà wkoll tal-espressjoni għax jien di xi ħaġa tinteressani ħafna. Taħseb ukoll il-gvern qisu da jiddeċiedi hemm policy. Issa taqbel magħha jew ma taqbilx kulħadd fl-aħħar mill-aħħar għandu l-opinjoni tiegħu. Qisu jdaħħal liġijiet biex kważi daqqas jiġu diskussi. Għax qed naraw ħafna affarijiet li ma tistax tiddiskuti ġejna f'dal pajjiż, daqqa jgħidulek ħabba ħaġa u daqqa ta' parsi qed tinsulenta l-ieħor, jien nemmen li fl-aħħar mill-aħħar biex ma tirritax il-gvern u titfajem iġikraħ fuq il-gvern. Taħseb ejja nsejħula l-political correctness żejda. U di rajni wkoll fl-Ewropa tikollha backfire. Mhijiex jiena il-problema li għandna Malta mhijiex problema ta' political correctness. Bl-ebda mod. Bl-ebda mod. Iktarija li dal-gvern ma jridx kritika ma jridx oppożizzjoni. Jekk tara pereżempju fuq xandir nazzjonali, għadek tara dibattiti? Għadek tara programmi ta' diskussjoni? Kollha nqataw. Le spiċċaw, ovvjament. Għaliex? Programm ta' diskussjoni jiddiskutu affarijiet topiċi, affarijiet li jurtaw in-nies. Ma tarax għawda dal-affarijiet kollha jurtaw in-nies, ma tarax li nħalluhom jiddiskutuhom fuq ix-xandir. Dibattiti politiċi, anka kontra avversarji politiċi, ma dekx tarhom illu. Għaliex? Dan taw provi ta' skandli li l-gvern ma jridix dik. U l-awtorità tax-xandir saret mouthpiece tal-gvern. Di mhux qed ngħidha jinta anke l-qorti qalita li twassal il-messaġġ tal-gvern, twassal dak li għajtu, il-messaġġ tal-oppożizzjoni tara kif tagħmel biex ma twasslux, u ħafna affarijiet li jinteressaw il-poplu li ma twassalhomx. Meta għandha dover, nerġa' ngħid, skont il-Kostituzzjoni l-ogħla liġi tal-pajjiż. U jien kwetak il-fatt li jekk ħanibqgħu sejrinek għax donnu sfortunatament ħafna nies mhux jindunaw x'qed jiġri. Għax fil-verità inti meta jkollok il-flus ton fuq biex tibrainwash jan-nies. Kważi hemm il-periklu li ħalla ma nix nispiċċaw partit wieħed, imma ovvjament inti għandek dik is-saħħa finanzjarja kollha. Dittatorjat.
U Għax l-għamma mxin, għad narħana jen. l-affarijiet, le, xejn ma jawguraw tajjeb, xejn ma jawguraw tajjeb. Issa, u ħafna nies tantu majjenin bil-iskandli u disensitizzati u jgħidulek isma' jiena nażel li ma nagħtix każ. Però kollha mdejqin u kollha jgergru għax ara x'inhu jiġri mill-ambjent u wara l-kampanja u wara da djar sbieħ kollha jaqgħu jtellgħu inflessis. Ara xaru każa fejn it-tempji tal-ġgantija għax Dak kienet cherry on the cake, edik. xekk. L-axħar waħda. Jiġifieri u ġibna l-adab tal-barranin u tal-Maltin u tal-UNESCO u morna kontra l-UNESCO. Jiena ngħid, u di importanti li jifmu għan-nies, li l-politika teffettwalek ħajtek f'kull aspett. Dat gergir kollha, daw il-problemi kollha huma sintomi ta' politika li qed iħaddan il-gvern. U jekk in-nies mhux ħajrealizzaw di u mhux ħajsemmew laħinhom bil-permezz tal-vot. Lej dittatorjat sejrin. Xi ħaġa wkoll ta' malajr, is-surveys li kellna reċenti, tista' tgħid wieħed wara l-ieħor. Donnu li tista' tgħid ngħidu 20-25,000 vot il-Labor telefon fi żmien sena. Voldri ikun hemm min qed jiċċaqla, ovvjament. Però għandek eluf kbar li qatt ma rajna bħalhom li donnu ma jridux jafu iktar bil-politika. Inti x'taħseb tipo daw in-nies wara jtgħid li amma almenu ikun hemm min jargumenta jgħidlek almenu huma qed jabagħtu messaġġ li mhux jattolleraw dal-affarijiet. Le, Inti x'inhu l-appell għax Għajna fil-verità meta inti tastieni huwa dritt ovvjament. dritt tiegħek li tastieni, però tkun qed tikkontribwixxi għal da d-diżastru li hawn. Jiġifieri inti bl-astensjoni tiegħek qed tikkontribwixxi għal problemi. U nħeġġeġ lin-nies li jirrealizzaw li jisma' daw il-problema tal-overpopulation, il-problema li għandna tal-ambjent, li qed għandna l-kampanja taħt attakk, dawn huma kollha effetti tal-politika li qed iħaddan il-gvern. Ma tistax tiġi tgergi li mbagħad tgħidli għax jiena l-politika ma tinteressanix. Jekk inti trid twaqqafha din u trid alternattiva għax alternattiva hemm, uża l-vot tiegħek ħallik milli ma tinteressax ruħek mill-politika. Mela, ħamorru għall-aħħar domanda. Għalfejn taħseb li l-poplu għandu jafdak bħala persuna u jivvotalek ovvjament għall-elezzjoni li ġejja tal-Ewropa biex inti fl-aħħar mill-aħħar tkun tista' sservi l-poplu Malti aħjar. Ara, jiena di ma kienitx l-ewwel darba li avviċinawni. Però jiena tibta bniedma li jekk irrid nagħmel xi ħaġa, rrid nagħti l-massimu tiegħi. Fi żmien meta kont avviċinata, iċ-ċirkostanzi familjari ma kinux jippermettuli. U allura jiena kont ngħid isma' minix ħanoħroġ biex inkun ħriġt. Jekk minix kapaċi niddedika l-ħin l-enerġija biex nagħmel xi ħaġa, biex jekk wieħed xi ħaġa nara kif nagħmel biex nwettaqa, ma noħroġ. Issa jiena lesta u lesta li nagħti l-massimu tiegħi. Jiena wkoll nirraġuna illi jiena hawnhekk qiegħda mislufa ċensjalaq. U allura la tant ħadd ikkorrompini u l-flus ma tantx jagħmlu bija. U karriera għandek diġà Voldri. Imma anka kieku stess jiena hawnhekk jekk qiegħda mislufa. Dal-ħafna ġen ħalq wieħed għandi. Iktar minn ħalq wieħed m'għandix. Mela għalfejn ħa nipprova nifga u nara kif nikkorrompi ruħi jew le. Għaliex ħalq wieħed għandi, u kollox ħanħalli warajja fuq kollox. Mhux hekk. Ġifieri. Kellhom ma jirrealizzaw ħafna nies. Jiena bnidma li jekk inwiet xi ħaġa ħanara kif ħanamilha, jiena affidabbli, dedikata, għandi ħafna empatija u nifhem in-nies, għandi l-background legali, jiġifieri jiena jekk ħaninata fiduċja, ħanamel l-almu tiegħi biex ikonna Ewropa aħjar biex Malta tkun aħjar. Nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna, kienet diskussjoni interessanti u għaddejna diversi suġġetti. Grazzi tal-istedina. Qudiem nerġgħu nintaqgħu meta tkun ġejja speċjalment lejn elezzjoni jekk dejjem taċċetta.
Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna llejla u nħeġġukom biex il-ġimgħa d-dieħla terġgħu tkunu magħna. Grazzi ħafna.